Bejn it-2 u l-4, 229 kunsillier eletti ħadu l-ġurament tagħhom ta' kunsilliera wara li dawn ġew eletti fl-elezzjonijiet tad-9 ta' Marzu 2013. Fit-tliet ċerimonji li saru, is-segretarju parlamentari responsabbli mill-kunsilli lokali qal li gvern ġdid kommess li f'dan il-qasam jagħmel il-bidla. U bħala l-ewwel pass biex din l-amministrazzjoni tqajjem ġem ġdid fil-kunsilli lokali huwa ħabbar li fl-20 ta' Novembru li ġej ser tinbidel il-liġi ħalli dawk li għandhom 16-il sena ikunu eleġibbli jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Is-Senior Lecturer fl-Università Malta li jispeċjalizza fil-qasam taż-żgħażagħ Dr. Andrew Azzopardi qal li proposta bħal din fiha ħafna benefiċċji. Fil-Breakfast News fuq One huwa qal li t-tama tiegħu hija li din id-deċiżjoni tkun l-ewwel pass ħalli żgħażagħ ta' 16-il sena jibdew jivvutaw kemm fl-elezzjoni u anke fir-referendum. Importanti, Dr. Azzopardi, li ma ħallus sal-aħħar tal-leġislatura. Huwa importanti li mal-ewwel nifsliħa il-Ministru responsabbli ta' dan is-settur Dr. Herrera jitkellem fuqha. Ġifieri kważi l-ewwel nifsliħa, kważi ma ngħidlekx qabel il-ġurament tal-ema waħda mill-ewwel affarijiet li qal. Li huwa importanti huwa li però ma naġlux fil-fatt huwa qed jgħid li jridu jsiru xi emendi, jridu jsir preparazzjoni u naħseb irridu neċċitaw iż-żgħażagħ fuqha di, jridu ngħinuhom jifhmuha ġifieri permezz ta' kampanji, ta' informazzjoni, ta' taħriġ fl-iskejjel. Jason Sammit li jaħdem bħala youth worker mal-Aġenzija Żgħażagħ qal li żgħażagħ għandhom ħafna potenzjal u proposta bħal din li ser tiġi implementata mill-ewwel hija waħda tajba u ta' min ifaħħarha. Ġifieri l-fatt li inti qed iddaħħal żgħażagħ minn 16-il sena qed toħloq kostitwenza ġdida. Allura il-politiku jekk kien hemm xi politiki kif qed jgħid Ertin li forsi ma tantx kienu jagħtu każ iż-żgħażagħ, inti f'daqqa waħda l-fatt li għandek kostitwenza ġdida bil-fors irid jagħtu każ. Bil-fors, jiġifieri il-politiku ma jistax jagħmel mod ieħor anke jekk forsi hemm xi politiċi kif beda jgħid Ertin li ma tantx jagħtu każ iż-żgħażagħ. Fil-programm ħasem Artin Azzopardi li huwa student il-Junior College u qal li b'dan il-pass pajjiżna ser juri kemm lil Malta kif ukoll l-Ewropa illi żgħażagħ tassew jinteressaw ruhom fil-politika. Dawk iż-żgħażagħ li huma interessati ħafna fil-politika, jien naħseb dan huwa l-iktar ċans li vera nuru mhux lil Maltin biss jekk iż-żgħażagħ ma tarawx, imma anke lill-Ewropa għalfejn. Fl-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea ma ssib li hawn iż-żgħażagħ li jvotaw 16 sena. U b'dan il-vot ta' 16 sena, iż-żgħażagħ ħaddihom iktar kuraġġ.